Ħolma li saret realtà. Min kellu jgħidilha li mhux talli kienet se tiggradwaj iżda talli għamlet dan ma' Bina stess. Mary Grace u Bina Jurgen ma setawx jemnu li l-jum tal-gradwazzjoni tagħhom ħabat fl-istess ġurnata, tant li spiċċaw libsu t-toga flimkien. Mhux ħaġa normali li s-soltu t-tfal jiggradwaw mal-ġenituri tagħhom, imma kienet esperjenza sabiħa. Fis-sens l-ewwel tlajtin fuq il-balk kumbattela Tommi, ġifieri xi ħaġa naħseb xi ħaġa sabiħa li mhux kulħadd jisu jara ta' kuljum. Tfisser ħafna, xi ħaġa li lajjin u laqasu qatt m'għadditilna minn moħħna. To be honest minħabba l-Covid ma konniex qed nistennew u meta rċivejna l-invit u l-ċeremonja ħassir flimkien kienet xi ħaġa speċjali ħafna għalina. Mary Grace għaltilna kif hi kienet waqfet tistudja ta' età żgħira iżda dejjem kienet ix-xewqa tagħha li tkompli fejn ħalliet. Jiena waqaft kmieni milli nistudja meta kelli l-Jurgen u bagħad iddeċidejt li nerġa' nidħol l-università nistudja u qatt ma ħares lura bqajt mixja l quddiem dejjem. Wara sena, l-om ġabet diploma f'HR Employment Law u diploma fil-Leadership u l-Management. Fil-waqt li Jurgen Xerri, kollega tagħna fil-Kamra tal-Aħbarijiet, ingħata ċ-ċertifikat għal kors ta' Leadership and Management wara kors ta' 6 xhur li ma' studji jiffurmaw parti mill-programm tal-Business Leaders Malta. Iżda dan ma kienx l-uniku mument speċjali għal Jurgen Xerri, hekk kif l-għada u gradwa b'aċċellerat fl-istudji Ewropej mill-Università ta' Malta. Bommu dejjem viċin tiegħu biex tiċċelebra miegħu dan il-jum. Jibqa' jkolli ċans iqpa' nistudja xi ħaġa sabiħa u llum il-ġurnata iż-żmien li qegħdin ngħixu qatt huwa importanti li dejjem tibqa' tistudja u tat-tifel ovvja li l-objettivi tiegħu li għandu f'moħħu jilħaqhom. Kristin Mamo għal Net News.